It-taħdidiet mal-Italja għax-xiri ta' 49% tal-isma tal-Air Malta huma wieqfa. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta Malta Today qalu li l-ftehim sfaxxa. Fl-isfond ta' silenzju totali min-naħa tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis dwar is-sitwazzjoni tal-Air Malta u tfittxija għal sieħeb strateġiku, l-informazzjoni qed tasal minn barra l-pajjiż. Fil-fatt, skont Malta Today, il-ftehim bejn l-Italja u l-Air Malta sfaxxa fix-xejn wara li l-Etihad, il-linja tal-ajru li għandha nofs l-isma tal-Italja, dawret ir-rotta u qed tirtira mill-pjan ta' espansjoni fl-Ewropa. F'dawn l-aħħar snin Etihad xtrat isma f'diversi linji tal-ajru fl-Ewropa fosthom l-Italja beħsib li tkabbar il-preżenza tagħha fil-kontinent. Iżda dawn l-investimenti sew qares tant li Etihad tilfet $2.5 biljun, tant li qed tiġri xnija li se jitkeċċa l-kap eżekuttiv James Hogan li kien wara dan il-pjan ta' espansjoni u li l-Etihad se tipprova tbieħ l-isma tagħha f'dawn il-linji tal-ajru Ewropej. L-Italja nnifisha kellha sena diżastruża fejn minkejja l-investimenti sofrit telf ta' €200 miljun u kien biss f'dawn l-aħħar jiem li rnexxielha tikseb finanzjament mill-kredituri bil-patt li tagħmel ristrutturar qawwi fix-xahrejn li ġejjin. Fl-2012 il-Kummissjoni Ewropea kienet approvat pjan ta' ristrutturar għall-Air Malta. Dik is-sena l-Air Malta kellha telf ta' €38.5 miljun li ma telf baqa' nieżel b'mod kostanti sakemm fl-2015 it-telf kien ta' €4.2 miljun. Iżda fis-sajf li għadda kien żvelat li l-Air Malta qed ħares lejn telf ta' €66 miljun. Fl-isfond ta' dan kollu il-Gvern qed jibqa' siket u ma jagħti ebda risposti li xejn mhu esklus u li mhu se jiffirma ebda ftehim jekk ma jkunx vantaġġjuż għall-Air Malta, is-suq turistiku Malti u l-ekonomija Maltija b'mod ġenerali.